L-Aġenzija Project Green hija l-akbar diżappunt tal-Gvern mill-elezzjoni ġenerali l-hawn. Aġenzija li sentejn ilu l-Partit Laburista prattikament bena l-manifest elettorali tiegħu fuqha. Dan intqal fil-gazzetta It-Torċa minn dak li qed isejjaħ lilu nnifsu il-Malti kif spjega li fl-aħħar xhur ċowem meta laħaq Joseph Kuxkiri bħala kap eżekuttiv tal-Aġenzija, Project Green daqs li kieku mietet u ma smajna xejn aktar fuqha wisq anqas fuq il-proġetti li wedu. L-artiklu jfakkar illi l-proposti mweda mhux se jsiru jew ma jistgħux isiru bħal proġett f'San Ġwan bil-Malti jisħaq li din l-Aġenzija bħal donna sparixxiet. Intant fl-artiklu fil-Gazzetta tal-Ħadd tal-Ġemerkez Union ingħad li l-familji Maltin u Awċin ma jistgħux ikomplu joħorġu mit-taxxi tagħhom pagi eżorbitanti lil kapit eżekuttivi meta dawn xogħolhom mhux jagħmluh fattak ċar fil-konfront tal-istess Kuxkiri. Nam fil-waqt illi fl-artiklu saret kritika qawwija d-diskors li jagħmel il-mexxej Laburista Roberta Bela fel il-Konferenza Ġenerali tal-Partit tal-Labor, partikolarment tal-fatt li l-istess Bela saq li jrid ekonomija li tħalli impatt minimu fuq l-infrastruttura. L-awtur tal-artiklu saħaq li għal xi raġuni Abela ma jridx li jkun hemm impatt qawwi fuq l-infrastruttura ma mhux fuq in-nies. Qisu il-Gvern għadu mhux jifhem, jew inkella minn hekk il-Gvern fehem u ddeċida li jwarrab liċ-ċittadini Maltin u Awċin u jipprioritizza l-ekonomija akkosta kollox. Finalment kien espress l-inkwit kbir fuq id-direzzjoni fit-tul tal-Labor illi tidher li hija biss paroli. Bl-artiklu jisħaq il l-Partit Laburista huwa nieqes ħafna mill-idejat tant illi, skont l-awtur, qiegħed imur lura fil-passat jirriċikla kampanji li pajjiżna diġà ra.